Bħal da żmien 5 snin, kampanja elettorali waslet lill-poplu biex wara ħafna snin ta' assenza wara fiduċja fil-Partit Laburista. Minn dakinhar l-hawn dan il-partit fil-Gvern ma ħares lura. Fakar f'dan il-web tal-Grupp Parlamentari Laburista Byron Camilleri, meta kien qed jitkellem fiċ-ċentru Laburista ta' Birkirkara quddiem il-folla li nġabret biex tisma' l-messaġġ tal-Prim Ministru. Camilleri fakkar fir-rekords miksuba fi diversi setturi bħal f'dak tax-xogħol, rekords li qed iġelu lil pajjiżi oħra jħarsu lejna bħala l-art tal-opportunitajiet. Temm billi nota differenza essenzjali bejn il-partiti politiċi f'pajjiżna. Lilna ma jaqdunix il-fazzjonijiet jew il-mibeda, imma l-interess ġenwin għal ġid tal-pajjiż, temm jgħid il-web żagħżugħ. Is-Segretarju Parlamentari Chris Agius irrefera għal budget bla taxxi li l-Gvern ippreżenta fl-aħħar xhur. Taħarsa lejn kif din is-sena reġgħu żdiedu l-pensjonijiet, ġie introdott trasport b'xejn għal sena għal żgħażagħ ta' bejn is-16 u l-20 sena, reġgħet ġiet estiża l-iskema tal-first time buyers u fil-ġimgħat li ġejjin se tkun introdotta wkoll dik ta' second time buyers. Dan kollu fl-isfond fil-fema ta' Agius, l-aktar ħaġa importanti kienet li l-Gvern Laburista baqa' jħoss il-pols tal-poplu biex ħidmietu matul is-snin twassal għal ġenerazzjoni li jmiss.